Aktar minn 130 persuna ġew nominati għal premijiet fl-oqsma tax-xjenza, t-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet hekk kif ġie spjegat li għal dawn in-nominazzjonijiet saret evalwazzjoni minn bord indipendenti ta' esperti skont il-kriterji stabbiliti f'kull waħda mill-10 kategoriji li se jiġu premjati. Iċ-Ċermen Eżekuttiv tal-Kulleġġ Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Jeffrey Puluccino Orlando, spjega wkoll kif loti ta' premijiet nazzjonali fis-suġġetti STEM se tixxandar b'mod dirett minn Villa Bigi fid-9 ta' Lulju 2021. Tenna wkoll li dawn il-premijiet se jibdew jingħataw kull sentejn. Alla fina qed jinħolqu ħafna opportunitajiet f'dan is-settur u iktar kemm jgħaddi żmien huwa ħaġa aċċettata li iktar ħajnħolqu impjiegi u allura importanti li wliedna ikunu qegħdin f'pożizzjoni li jaħtfu l-opportunitajiet li ħajjiġu għad-dispożizzjoni tagħhom. Il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici wera s-sodisfazzjon għas-suċċess li qed jiksbu ħafna Maltin f'dawn l-oqsma. Fil-qofol tar-riċerka u l-innovazzjoni hemm is-suġġetti STEM, ix-xjenza, it-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika. Aħna rridu nippremjaw dawk li jaqbdu dawn is-suġġetti u jutilizzawhom fil-ħajja ta' kuljum u jagħmlu ħajja aħjar bis-saħħa tagħhom fil-qasam tax-xogħol, fil-qasam tal-edukazzjoni u fil-komunitajiet tagħna.